Hekk kif il-ġimgħa ntemmet sena skolastika oħra li kienet kemm xejn differenti, tnieda l-prospett tas-sena skolastika li jmiss tal-Giovanni Kurmi Higher Secondary. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici fejn qal li bħalissa l-Gvern għaddej b'ħidma sabiex il-bibien tal-iskejjel jerġgħu jiftħu mill-ġdid f'Settembru. Il-Ministru Bonnici qal li dan il-ftuħ se jkun qed iżid fuq dak li sar fil-ftuħ ta' childcare centers u skola sajf. Għaw sens ta' rieda biex f'Settembru li ġej is-sistema edukattiva terġa' tmur lura għan-normal u aħna naturalment qed nagħmlu preparazzjonijiet kollha biex dan isir. Il-Ministru Bonnici qal li istituzzjonijiet bħal Giovanni Kurmi Higher Secondary u istituzzjonijiet edukattivi oħra postsekondarji qed iwasslu l-istudenti għal ħiliet ġodda sabiex ikomplu jitħajjew għad-dinja tax-xogħol. Is-surmas ta' din l-iskola Gaetano Kallejja qal li dan il-prospett jinkludi fih suġġetti u korsijiet varji li jinkludu fih dawk f'livell avvanzat u f'livell intermedjarju. Qal li fost il-korsijiet li hemm offruti f'dan l-istitut hemm dawk informali sabiex jgħin lill-istudenti jiżviluppaw b'mod sħiħ u jippreparaw ruhom għall-edukazzjoni terzjarja. Kanna pjanati numru ta' webinars li ħankun qegħdin nagħmlu online għall-istudenti li qegħdin fifth form għall-parents tagħhom biex intuhom aktar informazzjoni dwar il-benefiċċji tal-iskola, dwar il-mod kif topera l-iskola u l-diversi korsijiet. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Frank Fabri fisser xejriet pożittivi fil-qasam edukattiv. Żieda sena b'sena ta' iktar żgħażagħ ikomplu jistudjaw f'istituzzjonijiet bħal Midin u bħal huma sixth forms oħrajn, iktar żgħażagħ qed jitlu l-università u l-MCAST biex ikomplu bl-istudji tagħhom u inqas studenti u żgħażagħ qed jinqabdu fi brackets ta' early school leaving li hija pożittiva wkoll. Il-prospett jista' jinkiseb mill-Kunsilli Lokali, il-Ministeru l-Edukazzjoni, mill-iskola jew mis-sit elettroniku tal-iskola, filwaqt li l-applikazzjoni se jinfetħu f'nofs Lulju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.